L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu d-DBRS esprimiet fiduċja f'pajjiżna minkejja l-eżitu tat-Task Force għall-Azzjoni Finanzjarja l-FATF. L-esperti tad-DBRS ikkummentaw wara d-deċiżjoni tal-FATF li tpoġġi lil Malta fi proċedura attakk tal-monitoraġġ u qalet li l-awtoritajiet Maltin għamlu titjib sinifikanti fil-qafas kontra l-ħasil tal-flus u l-ġlieda kontra l-iffinanzjar tat-terroriżmu, tant li wassal għall assessjar favorevoli fil-moniteraġġ tal-Moneyval. L-awtoritajiet supervizjoni lokali intensifikaw l-ispezzjonijiet, l-infurzar u sanzjonijiet fl-2020, qalet id-DBRS. Fil-fatt l-esperti finanzjarji tad-DBRS innutaw kif il-Gvern Malti saħħaħ ir-riżors uman fl-istituzzjonijiet li regolaw il-qasam finanzjarju, tant li l-ispezzjonijiet żdiedu b'84%, apparti l-att ta' riformi li saru favur il-ġlieda kontra il-kriminalità finanzjarja. Tad-DBRS qalu wkoll li Malta rnexxielha tkun konformi kompletament jew kważi konformi kompletament ma' 9 rakkomandazzjoni tal-FATF, filwaqt li semma kif ir-rapport tal-Moneyval qal li pajjiżna m'għandux imqarr kriterju wieħed fejn mhux konformi kompletament jew kważi konformi kompletament. Quddiem il-messaġġ ta' biża' li qed tgħaddi l-Oppożizzjoni Nazzjonalista dwar telfin tal-impjiegi, l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu magħrufa li tanalizza mingħajr ma tħares lejn wiċċ ħadd sostniet li l-impatt mhuwiex daqstant ċar u saħqet li l-impatt ikun wieħed sinifikanti jekk il-qafas ta' pajjiżna kontra il-ħasil ta' flus jibqa' suġġett tad-diskussjoni għal żmien twil. F'dan il-kuntest l-esperti tad-DBRS qalu li m'għandhomx dubju fuq l-impenn politiku tal-Gvern biex ikompli jagħmel ir-riformi meħtieġa biex jiġġieled il-kriminalità finanzjarja. Skont id-DBRS il-progress qawwi min-naħa tal-awtoritajiet Maltin jista' jfisser li d-deċiżjoni tal-FATF tista' sservi ta' katalista biex taġġel l-imbottatura l titjif l-effettività kontra l-ħasil ta' flus u l-ġlieda kontra l-finanzjar tat-terrorizmu, kontroll tal-korruzzjoni u iżjed governanza aħjar tal-pajjiż. Dan ifisser li tad-DBRS jemmnu li l-Gvern hu ddedikat biex itejjeb il-governanza u se juża id-deċiżjoni tal-FATF biex iżid il-ħidma fil-qasam finanzjarju. Tad-DBRS innutaw ukoll ir-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF dwar il-likwidità. Hawnhekk id-DBRS qalet il-pożizzjoni barranija qawwija ta' Malta, is-sħubija tagħha fiż-żona euro u l-wirja ekonomika b'saħħitha fl-aħħar snin jistgħu jipprovdu protezzjoni sinifikanti kontra l-isfida tal-likwidità. Fil-fatt ir-rapport tad-DBRS jinnota li l-Banek Maltin diġà naqsu l-espożizzjoni tagħhom għal ċerti setturi. Fil-fatt fuq dan anke tkellem il-kap eżekuttiv tal-akbar bank f'pajjiżna, il-Bank of Valletta, Rick Hanken qal mhux jistenna li jkun hemm diffikultajiet sinifikanti wara l-eżitu tal-FATF. Fuq id-deċiżjoni tal-FATF imbagħad il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-Gvern mhux ħajaħdem bil-messaġġ ta' xejn mhu xejn, anzi se juża din l-isfida biex Malta toħroġ b'ċertifikat ieħor ta' eċċellenza.